kol madwar l-artal, il-poplu ġrid li ġbart. Natu kol ima winxandruk, Sultan tas-sema u l-ard. Mil-kodba mqazza nisimgħuk, tkellim allum fiskit. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl li keċċi l-lami. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifka Santa Ċeċilja, Verġni u Martri. Għalli ġiet Alla tiegħu din il-qaddisa tqabdet sal-mewt, ma beżitx mit-teddid tal-ħżiena għax kienet mibnija fuq is-sod. Ħudi, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj bl-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-Irwieħ ta' Pawlu, Martes u Marija Merċieqa. Fit-tieba tiegħek mulej jaqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja, il-qatt tal-pum li aħna qegħdin nagħmlulek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Daniel. Fit-tielet sena tas-saltna ta' Ġehojakim, is-sultan ta' Ġuda, Nabukodnosser, is-sultan ta' Babilonja, tala Ġerusalem biex jaħbat għaliha. U Alla Sidi telaqlu f'idejh lil Ġehojakim, sultan ta' Ġuda, u xi ħaġa mit-tagħmir tat-Tempju ta' Alla. U ġarrhom fl-art ta' Sinjar, fid-dar tal-Alla tiegħu, u qiegħdhom fit-teżor tat-Tempju tal-Alla tiegħu. Imbagħad is-sultan ordna lill-Esfenaz, il-kbir fost l-uffiċjali tiegħu, biex iġib lil xi wħud mill-Iżraelin, kemm min nisel is-sultan u kemm min tal-kbarat. Żgħażagħ li ma jkun fihom ebda difett, sbieħ f'surithom, imħarġin f'kull erf, monija bid-den, jafu jħadmu l-għaqal u li jkunu jinqalgħu biex jaqdu fil-palazz tas-sultan biex lilhom Asfenaz jgħallimhom il-kitba u l-irsien tal-Kaldin. Is-sultan rid ukoll li ta' kuljum jibda jingħatalhom semm mill-ikel tas-sultan u mill-inbit li kien jixrobu u li jibqgħu jitħarġu għal 3 snin, meta mbagħad jibdew jidhru quddiem is-sultan. Fosthom kien hemm Daniel, Ħananija, Miżael u Għażarija minn ulied Ġuda. Issa Daniel kien għamel il-ħsieb li ma jitniġġis bl-ikel tas-sultan u bl-inbit li kien jixrobu u talab lill-kap tal-uffiċjali biex ma jniġġis. U Alla tal il-Daniel li jsib tieba u ħniena quddiem il-kap tal-uffiċjali. Dan iżda qal lil Daniel: nibża minn sidi s-sultan
li jordna x'għandkom tiklu u tixorbu, li ma jmux jaralkom wiċċkom mixrub aktar minn dak taż-żgħażagħ l-oħra tamparkom. Inkella imbagħad rasi kollha tagħmel tajjeb għalikom quddiem is-sultan. Imbagħad Daniel qal lill-uffiċjal li kien tqabbad mill-kap tal-uffiċjali biex jieħu ħsieb Daniel, Ħananija, Miżael u Għażarija. Nitolbok tagħmel prova ta' 10 ijiem fuq il-qaddejja tiegħek biex lilna tagħtina nieklu xejjex u nixorbu l-ilma. Imbagħad ejja ħares lejna u lejn iż-żgħażagħ l-oħra li jieklu mill-ikel tas-sultan u fuq dak li tara imxi mal-qaddejja tiegħek. U qatal dak li qalulu u għaddihom minn prova ta' 10 ijiem. Meta għaddew l-10 ijiem, deru li kienu sbieħu tqawwew f'ġisimhom aktar miż-żgħażagħ l-oħra li kienu jieklu mill-ikel tas-sultan. Għalhekk l-uffiċjal neħħilhom l-ikel speċjali tagħhom u l-inbit li tom jixorbu u newlilhom il-ħxejjex. U lil dawk l-4 żgħażagħ Alla tom erf u għaqal f'kull kidba u erf u Daniel sar jifhem id-deriet u l-ħolm kollu. Meta wasal iż-żmien li fih iż-żgħażagħ kellhom jidħlu quddiem is-sultan kif hu stess kien ordna, il-kap tal-uffiċjali daħħalhom quddiem Nabukadnasar. Is-sultan qatt jitkellem magħhom u fosthom il-koll ma nstab ħadd bħal Daniel, Ħananija, Miżael u Għażarija u dawn baqgħu quddiem is-sultan. U f'kull ħaġa ta' erf u għaqal li kien jistaqsihom is-sultan kien isibhom 10 darbi taqwa mill-maġi u l-bassara kollha li kien hemm fis-saltna kollha tiegħu. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ta' min ifaħrek u jsebbħek fuq kollox għal dejjem. Ngħidu, ta' min ifaħrek u jsebbħek fuq kollox għal dejjem. Imbierek int, mulej, Alla ta' missirijietna, imbierek ismek qaddis u msebbaħ, ngħidu, ta' min ifaħrek u jsebbħek fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebbħ imqaddes tiegħek, imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek, ngħidu, ta' min ifaħrek u jsebbħek fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi, imbierek int fil-wisa kollu tas-sema, ngħidu, ta' min ifaħrek u jsebbħek fuq kollox għal dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Isru u kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh u ra lil-lonja jitfgħu l-offerti tagħhom fit-teżor tat-tempju. U ra wkoll waħda armla fqira titfa' bixtejn żgħar ta' flus u qal: ngħidilkom is-sewwa din l-armla fqira tefet aktar minnkom il-koll, għax dawn kollha għamlu l-offerti miż-żejjed tagħhom, imma hi fil-faqar tagħha tefet dak kollu li kellha biex tgħix. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir fuq il-Evanġelu. Mela din is-silta li qrajna eżis tfakkarna fi storja li nsibu fil-ktieb tal-Ġenesi. Meta quliet Adam u Eva, Kajjin u Abel kien joffru is-sakrifiċċju tagħhom lill-Alla. Issa is-sakrifiċċju ta' Kajjin kien jikkonsisti minn dak li kien żejjed li kellu b'mod
li dan is-sakrifiċċju ma kienx joġob lill-Alla, fil-waqt li dak li għamel Abel kien magħmul mill-aħjar prodotti u allura kien dan is-sakrifiċċju li kien jitla' il fuq lejn Alla. U allura din il-ħaġa waslet anke biex Kajin jibda jgħir għal ħuħ u baqa' sakemm qatel lil Abel. Issa iż-żejjed ta' dawk li kien jitfgħu fit-tempju ma jistax jitqies bħala offerta skont il-loġika ta' Ġesu. Għaliex? Għax hija l-offerta tal-armla li jogħġbot lil Ġesu. Għaliex din il-mulej offritlu xi ħaġa tassew mill-qalb. U allura l-episodju għalhekk jitfana direttament fil-ħajja tagħna. Kemm hu sabiħ li nitalmu u nużaw din il-kelma għax dan huwa l-proċess kontinwu li jsir. Inħobbu lill-Alla b'qalbna kollha u mhux meta u kif jaqblilna biss. U allura dan huwa dak li jagħmel minna bħala disċipli veri tal-persuna ta' Kristu. Allura se nitolbuh dal-għodu l-Ġesu. Ngħidulu mulej Ġesu, jekk ma tkunx il-grazzja tiegħek, kif nista' nħobbok b'qalbi kollha? U din għandna nitolbuhu kontinwament. Għax aħna bil-qawwa talla rridu nelbu kull ħażel, kull tfixkil li aħna jkollna, imma meta nitolbu lill-Alla iva Alla jtina l-kuraġġ u l-qawwa biex dak kollu li huwa ta' tfixkil għalina nippruvaw impoġġuh fil-ġenb. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba, waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħdina. Sabiex f'dinja konsumista il-Knisja tagħti eżempju ta' ġenerosità fl-użu tal-ġid tal-art nitolbu. Sabiex dawk li s-soċjetà twarrabhom isibu fl-istituzzjonijiet ċivili il-post fejn jirkupraw id-dinjità tagħhom u jesprimu ruħhom nitolbu. Sabiex il-foqra u daw kollu li qegħdin ibatu jiġi milquwa u mogħdija f'isem Kristu nitolbu. Sabiex din il-komunità nisranija titgħallem tagħti bil-ferħ u mingħajr interess nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Il-qamu lej dawna t-talbit tagħna flimkien ma' dak li inti stess tajtna, ibnek Ġesu Kristu Sidna, li huwa imbierek issa u għal dejjem bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma qoddimek
u għamel li kun joġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. Widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Birek mulej joqaddes din l-offerti li għanħedin namlulek u kebbes fina dak in-nar ta' imħabtek li bih Santa Ċeċilja elbet id-batijiet kollha li sofrit fil-martirju tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien roddulek ħajr. Għaliex Santa Ċeċilja li ħadet il-martirju għal-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta tur il-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimnija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems għanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokon tagħna nitolbuk, qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek f'dina u tal-qawm min jitloħ glorjus tiegħu fis-sema.
aħna li din nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sakrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li nista' nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamil minna offerta li tibqa' dejjem qudiemek biex nkun nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzu Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamil nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba t-talb u x-xewqat dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin wal-qaddejja tiegħek Pawlu, Martess u Marja Merċieqa, wal daw kolli li ħallew dil-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll fl-imkien nitax u għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna. Hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek. Hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalek bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna u għastess ngħidu fl-imkien. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan għal-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin.
Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol ta' is-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, nħobbok, Signor Alla.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Signor Alla, nitolbu. Itqarbina maqazza li għamilna mulej, timna li ruħna b'dik il-qawwa li bija l-marti tiegħek Santa Ċeċilja, dietek bil-fedeltà kollha u għelbet id-batija tal-martirju bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.